Għad fadlilna aktar x'nagħmlu biex niksbu l-ġustizzja wara l-qtil ta' Daphne Caruana Galizia, hekk intqal waqt il-velja li saret il-ħadd feluq il-51 xahar mill-assasinju. Għal din il-velja attendew fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek u l-mara tiegħu Mary Grek. Dawk preżenti kienu indirizzati fost l-oħrajn minn Alessandra Dee Crespo illi fid-diskors tagħha stqarret li huwa dmir ta' kull ċittadin Malti li jimxi fuq il-passi ta' Daphne Caruana Galizia u meta jaraw xi ħaġa li mhux sew u inġusta jitkellmu u jiġbdu l-attenzjoni. Marcelline Naudi stqarret li ma jistax ikun li jekk kif qed jgħaddi żmien in-numri ta' femiċidi qegħdin ikomplu jiżdiedu bħal każ li seħħ ftit tal-ġimgħat ilu bil-qtil ta' Paulina Dembska. Naudi komplet li n-nisa ma ħaqhomx trattament ta' dan it-tip sempliċiment għax huma nisa u din is-sitwazzjoni hemm bżonn li tinbidel illum qabel għada. Min-naħa tiegħu Jon Mallia stqar li hemm bżonn li s-soċjetà Maltija timxi fuq il-passi ta' Daphne Caruana Galizia u tiġġieled l-inġustizzji fil-waqt li qal li minkejja l-assassinju Daphne xorta rebħet għaliex it-tifel tagħha Matthew Caruana Galizia kompla fejn ħallit ommu u kompla l-ġlieda tiegħu kontra dawk li ridu jaħkmu lil pajjiżna taħt idejhom. Jon Mallia qal li qatluha l-akbar żball li għamlu kien li ma antiċipawx li l-ħemda ta' wara l-esplużjoni se timtela bil-vuċi ta' Daphne Caruana Galizia li għadu jidwi sal-lum. Saħansitra f'dawn il-velji meta l-poplu jinġabar biex tagħti ġieħ lill-memorja ta' Caruana Galizia.